Il-Gżejjer Maltin ġarbu l-10 fatalità fi 11 jum kawża tal-imxija tal-COVID-19 wara li l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar illi fl-aħħar sigħat mara ta' 90 sena tilfet il-battalja ma' dan il-virus RD. Il-vittma ddaħlet l-isptar Mater Dei fit-30 ta' Awwissu fejn allegatament ġiet infettata mill-virus fit-30 ta' Settembru. Sfortunatament hija mietet tard 2 filgħaxija sabiex bekk issa l-ammont ta' fatalitajiet f'pajjiżna kawża tal-pandemija telgħu għal 40. Intant fl-aħħar 24 siegħa ttestjaw pożittiv 47 każ ġdid fil-waqt illi fiequ 42 persuna. Dan ifisser illi l-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna żiedu għal 537 bit-total jitla l 3591 fil-waqt illi l-ammont totali ta' persuni mfejqa żiedu għal 2812. Mis-57 każ imħabbra tul il-jum ta' tnejn, 28 ittestjaw pożittiv wara li qraba tagħhom ġew infettati mill-virus preċedentement. Kien hemm każ ta' kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 3 każi minn fuq il-post tax-xogħol, 2 każi oħra mill-cluster ta' Paċeville u każ minn attività soċjali. Dan ifisser illi 22 każ minn dawk imħabbra l-ħadd kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Bekk, fil-31 ġimgħa minn mindu feġġ dan il-virus f'pajjiżna, sissa kellna 235 każ ġdid f'4 ijiem. Dan kollu inqas minn 24 siegħa qabel uliedna jirritornaw lura fuq il-bankijiet tal-iskola. U minkejja l-kritika qawwija li rċieva dwar il-fatalitajiet fid-djar tal-anzjani kawża tal-COVID-19, il-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis, responsabbli mill-anzjanità attiva, sostna illi mhux lest jirreżenja. Onorevoli, lajt ħafna kritika dwar l-imwiet li ġraw fl-elderly homes. Inti ma taħsibx li dan huwa biżejjed biex inti tirreżenja? Mhux tirreżenja, illum ħajkolli aġġornament. Wara li l-imwiet f'pajjiżna tul din il-pandemija qed jisbqu l-ammonti ta' New Zealand u Ċipru fost oħrajn bil-vittmi jiżdiedu b'mod predominanti għal l-aktar vulnerabbli, Silvio Parnis żamm f'hommu sieket fil-pubbliku. Għallaqstant, il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sejjaħ sabiex tintrefa' r-responsabilità politika minn min suppost żamm għajnejh viġilanti biex dan ma jseħħx. F'intervista ma' The Malt Independent, Silvio Parnis insista li flimkien mat-tim tiegħu qed jagħmel dak kollu possibbli. Madankollu aktar kmieni fix-xahar ta' Settembru, Net News żvela li f'telefonata li għamel ma' qarib ta' resident fid-dar tal-anzjani ta' San Giuseppe, Silvio Parnis insista li sa xahar ieħor kollha ser inkunu ħadna l-COVID, jien, int u l-ġenituri tagħna. Din it-telefonata, is-Sur Parnis għalli sa xahar ieħor plain and simple hekk qalili li sa xahar ieħor aħna kollha rridu nkunu ħadnija, għalli jien irrid ikun ħatta, inti tkun ħatta u l-ġenituri tiegħek irridu jkunu ħadwa. Jiena ħallini bla klieb, għatlu xi ġifieri, kulħadd irid ikun ħadda. Għatlu taf x'inti tajt, għatlu taf li hawn min vulnerabbli. Francesco Catania, għal Net News.